نسلمولكم ونلقاوكم السلمي تسبيح اليوم. مولاي افتح لي شفتيا وفمي xandar it-tifħir tiegħek. المولاي والسلطان tal-Apostli ejjew nadurawh. Il-mulej u s-sultan tal-Apostli ejjew nadurawh. Ejjew ħanfaħru bilena l-mulej. ħanajtu bil-ferħ il-blata tas-salvazzjoni tagħna. Ners quddiemu bana tratt il-ħajr. Nagħmlu bajat ta' ferħ. Il-mulej u s-sultan tal-Apostli ejjew nadurawh. Għax Alla kbir u l-mulej, sultan kbir fuq l-allat kollha. Fidejhom mal-qijan tal-art, tiegħu mal-ċaċet tal-oljiet, tiegħu il-baħra xu għamlu, tiegħu l-art għax bideħ saret. Il-mulej u s-sultan tal-Apostli ejjew nadurawh. Ejjew inqimuh u ninxteħtu quddiemu, arkubtejna qudiem il-mulej li ħalaqna. Għaliex huwa Alla tagħna, u aħna l-poplu tal-mera tiegħu u n-naġ tiegħu. Il-mulej u s-sultan tal-Apostli ejjew nadurawh. Mhux li kontu llum tisimgħu leħnu, la tibsux qalbkom bħal f'meriba, bħal dakinhar f'massa fid-deżert, meta ġarbuni u ttentawni mis-sirijietkom, għalkemm raw dak li jien għamilt. Il-mulej u s-sultan tal-Apostli ejjew nadurawh. Għal 40 sena domt nistmellu dan in-nisa l-ujinet, qalbhom ħasra dan il-poplu u traqati ma jarfux. Għalhekk ħlift fil-għadab tiegħi ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi. Il-mulej u s-sultan tal-Apostli ejjew nadurawh. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej u s-sultan tal-Apostli ejjew nadurawh. Insellmulek twajjeb ġagbu, għalġieħ kbir li tak li mallem, meta min sajjiet sejħulek sabiex tkun apostlu tiegħu. Minnu feħ maħuk tlaqt kollox u irbat ruħek mal-Messija sa maħriġt bil-ħrara x-xandar ismu u kelmtu u s-seta tiegħu. Għażlek wieħed mit-tleċċida ta' misteri kbar u għolja fuq it-tabor rajtu b'sebħu u fil-ġnien fid-dwejjaq tiegħu. Kmin il-kajt li miegħu taqsam fl-istess kalċi li ju xorob u kont l-ewwel fost l-Apostli li tajt ħajtek għal imħabtu. Ħabib u ħabib fidil ta' Kristu li żrajt fostna daw lis-sema, saħaħ fina d-don tal-fidi, kattar f'qalbna t-tama ħelwa. Iqaf magħna biex inħobbu lil Ġesu u l-preċetti tiegħu ħalli mbagħad jagħtina l-grazzja li nifirħu bih għal dejjem. Amen. Amen. Ġesu mexa ftit ieħor u ra l-ġagbu u l-ġakkew u l-ġwanni ħoħ u sejħilhom. Alla tiegħi int lilek ħerqan infittex. Ruħi bilaċ għalik imxennak jiena. Ħalartnix fa maħruqa bla ilma. Għalhekk ġejt narak fit-tempju mqaddes tiegħek biex nitaxxaq bis-seta u l-glorja tiegħek. Għax it-tieba tiegħek aħjar mill-ħajja, xuftejja l-xandru it-tifħir tiegħek. Għalhekk imbirkek tul ħajti kollha, nolli jdejja u nsejjaħ ismek. Bħal bikel mill-aħjar li semmen nintela u jannilek fommi b'xuftejn ferriħa. Meta mindut fuq frixi fik niftakar u naħseb fuqek fis-sariet tal-lejl. Għax int kont għajnuna għalija għaddel ta' ġbenħajk nanni bil-ferħ. Mijek tinaqat ruħi, int weżinni bil-leminija tiegħek. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Ġesu mexa ftit ieħor u ra il-Ġakob ta' Zebedew u l-ġwanni ħoħ u sejħilhom. Huma minnu fih telqu ġbik u l-missierhom u marru warah. Birku għamejjel kollha tal-mulej il-mulej, faħruh u għalluh għal dejjem. Birku anġli tal-mulej il-mulej, birku smewiet il-mulej. Birku l-mijiet kollha ta' fuq is-sema il-mulej.
Birku setat kollha il-mulej. Birku xemx u qamar il-mulej, birku kwiekeb tas-sema il-mulej. Birku xita u nida kollha il-mulej. Birku rjieħ kollha il-mulej. Birku nar u sħana il-mulej, birku bart u ksieħ il-mulej. Birku nida u borra il-mulej. Birku silġ u bart il-mulej. Birku ġlata u silġ il-mulej, birku l-jieli u ġranet il-mulej. Birku dawl u dlam il-mulej. Birku bera u sħab il-mulej. Ħadbirek l-art il-mulej, ħatfaħru u tolliħ għal dejjem. Birku muntanji u għoljiet il-mulej. Birku kull ma jimbet fl-art il-mulej. Birku ejjun il-mulej, birku ibħra u xmajjar il-mulej. Birku ħud kbir u kull ma jżiġ fl-ilma il-mulej. Birku tjur kollha tal-ajru il-mulej. Birku bejjem u imrieħel kollha il-mulej, birku u liet il-bnedmin il-mulej. Birek Izrael il-mulej. Faħruh u għalluh għal dejjem. Birku qassisin tal-mulej il-mulej, birku qaddejja tal-mulej il-mulej. Birku spirti u rwieħ tal-ġusti il-mulej. Birku qaddisin u intom ta' qalbhom li il-mulej. Birku Ananija, Azarija u Mizael il-mulej, faħruh u għalluh għal dejjem. Imbirku l-missier u l-iben u l-Ispirtu Santu. Infaħruh u nolluh għal dejjem. Imbirek int mulej fil-wisa kollu tas-sema, ta' min jollik u sebħek fuq kollox għal dejjem. Huma minnu fih telqu iġbiek u l-missierhom u marru warah. Il-kalċ li se nixrob jien tixorbuh u titamdu wkoll bil-magħmudija li bija se nitgħammed jien. Għannu lil-mulej għanja ġdida, fil-ġemma ta' ħbiebu it-tifħir tiegħu. Ħajifraħ Izrael bil-ħallik tiegħu u jitennew u l-Tzjon bis-sultan tagħhom. Ħajfaħru bisfin l-isem tiegħu, bid-daq tat-tambur u taċ-ċetra. Għax il-mulej jitaxxak bil-poplu tiegħu u sebbaħ il-fkajrin bir-rebħa. Bil-glorja jitennew ħbiebu u jaqbżu bil-ferħ fuq frixhom. It-tifħir ta' Alla ikun fuq fommhom u sjuf b'żewġ tixfar fidejhom. Biex jistgħu jitħallsu mill-ġnus u jagħtu l-kastig lill-popli. Jorbtu bil-ktajjen islaten tagħhom birbit tal-ħadid il-gbarat tagħhom. Jagħmlu minnhom il-ħaq miktub għalihom. Dan ġieħ għal-ħbieb tiegħu kollha. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Il-kalċi li se nixrob jien tixorbuh u titamdu wkoll bil-magħmudija li bija se nitgħammed jien. Id-dixxipli kienu jżommu sħiħ fit-tagħlim tal-apostli u fl-għaqda ta' bejnietom, fil-qsim tal-ħobs u fit-talb. Waqambad biża kbir fuq kulħadd, għax ħafna kienu l-eġubijiet u s-sinjali li kienu jsiru mill-apostli. Dawk kollha li kienu jemnu kienu l-koll flimkien u kellhom kollox flimkien bejnietom. Kienu jbiju ħwejjiġhom u ġidhom u jqasmu id-dħul bejn kulħadd skont il-ħeġġa ta' kull wieħed. Min dan jarafhom kulħadd bħala dixxipli tiegħi. Min dan jarafkom kulħadd bħala dixxipli tiegħi. Jekk ikolkom l-imħabba bejnietkom. Bħala dixxipli tiegħi. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Min dan jarafkom kulħadd bħala dixxipli tiegħi. Ġesu ħamijow il-Pitru u l-Ġagbu u l-Ħuħġwanni waħidhom. Tellaħhom fuq il-muntanja u tbiddel qudiemhom. Imbirek il-mulej Alla ta' Izrael, għaliex ġi jżuru jifdi il-poplu tiegħu. U waqqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni f'dar David qaddej tiegħu. Bħalma kiewiet fil-modi, fom il-profeti għaddisin tiegħu. Biex jisalvana mill-edewwa tagħna u mniden dawk kollha li joboduna. Bek juri ħnina ma' missirijietna
u jiftakar fil-pat qaddis tiegħu fil-ħalfa li ħalef il-Abram missierna li jatina li meħlusin minn idej l-edewa tagħna naqduh bla biża' tul ħajjitna kollha bil-ġustizzja u l-qdusija qudiemu. u inti tfajjel tissejjaħ profeta tal-oli għax tmur qabel il-mulej biex tħejjilu treqatu biex tarra fil-poplu tiegħu bis-salvazzjoni bil-maħfra ta' dnubietom. ħirġa mill-qalb ħanina ta' Alla tagħna li jibatinna mill-oli żjara tax-xemx tiela ħajdawwal il-dawk li jinsabu fid-dlamiet u d-del tal-mewt ħajmexxi l-passi tagħna fit-triq tas-sliem. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Ġesu ħamijow il-Pietru u l-Ġagbu u l-Ħoġwanni weħidhom tellaħħom fuq il-muntanja għolja u tbiddel qudiemhom. Ħuti Jeżiż bil-ħidma tal-Apostli sirna werrieta tas-sema. Irroddu ħar lill-Alla l-ġid kollu li tagħna u ngħidulu lilek tfaħħar mulej il-ġema tal-Apostli. Infaħruk mulej għax permezz tal-Apostli għaddejt lilna il-mejda tal-ġisem u d-dem tiegħek. Li bijhom tajjixna u ssaħħaħna. Lilek tfaħħar mulej il-ġema tal-Apostli. Infaħruk mulej għax l-Apostli ħejjew għalina il-mejda tal-kelma tiegħek. Li bija nintlew bid-dawl u l-ferħ. Infaħruk mulej għax fuq l-Apostli bnejt il-Knisja qaddisa tiegħek. Li fija il-koll ninaqdu f'ġisem wieħed. Infaħruk mulej għax bl-Apostli tajtna il-ħasil tal-Mamudija u l-Indiema. Li bih nitnatfu minn dnubietna kollha. U jew issa fiskiet irresqu talbna lill-Missierna tas-sema ejjew f'di l-festa ta' San Ġagbu hekk nitolbu biex bħalu jkollna l-ħeġġa inxandru l-Evanġelu u ejjew irresqu dat-talb kollu permezz ta' Omna Marija. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrid iżdeħlisna mid-deni. U Alla ta' dejjem tista' kollox int qaddis l-ewwel ħidmiet tal-Apostli tiegħek bil-martirju ta' San Ġagbu. Wetta u għajn l-Knisja tiegħek fl-istqarrija u l-ħarsin tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna, li miegħek jgħix wisaldan fl-imkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku il-mulej. Inroddu ħajr il-Alla.
Qabel nibdew il-quddisa nfakkarkom fil-ker li għandna nagħtu lejn xulxin u min għandu l-maskla jekk jogħġbu jżomm matul il-quddisa kollha. Il-mulej fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Grazzja lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. U til-eżis rum qegħdin nofru dil-quddisa għall-erwieħ tal-familja Kuxkiri. U llum il-Knisja qed tiċċelebra il-festa ta' San Ġagbu Apostlu. U għalhekk biex nitħejjew tajjeb għal dan misteru li issa qegħdin niċċelebraw, ejjew nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasnieh. Int li sirt bniedem bħalna biex issalvana, mulej ħnina. Int li mittalina fuq is-salib, Kristu ħnina. Int li ftaħtilna triq tas-sema, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla ta' dejjem tista' kollox, int qaddist l-ewwel ħidmiet tal-apostli tiegħek bil-martirju ta' San Ġagbu. Wetta u għejn il-Knisja tiegħek fl-istqarrija u l-ħarsin tiegħu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u miegħek jgħix wisaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mit-tieni ittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Ħuti. Dan it-teżor qiegħed għandna f'ġarra tal-fuħħar. Ħalli bekk jidher sewwa li l-kobor ta' din il-qawwa ġej minn Alla u mhux minna. Aħna minn kull imkien ninsabu magħfusin, iżda maħniex magħtnin, imħasbin, iżda m'għandniex qalbna maqtuwa, ippersegwitati, iżda maħniex abbandonati, mixħutin mal-art, iżda maħniex meqrudin. F'ġisimna dejjem inġorru l-mewt ta' Ġesu, biex f'ġisimna tidher ukoll il-ħajja ta' Ġesu. Għax aħna għad li qegħdin ngħixu ninsabu dejjem mogħtija għall-mewt imħabba f'Ġesu biex il-ħajja ta' Ġesu ukoll tkun tidher fil-ġisem tagħna li jmut. U bekk fina taħdem il-mewt, imma fikom taħdem il-ħajja. Imma billi aħna għandna l-istess spirtu ta' fidi li fuqu hemm miktub emmint u għalhekk tkellimt, aħna wkoll emminna u għalhekk tkellimna. Għax nafu li dak li qajjem lil mulej Ġesu, lilna wkoll għad iqajjimna flimkien ma' Ġesu u jressaqna qudiemu flimkien magħkom. Għax dan kollu minħabba fikom biex il-grazzja tilħaq ħafna bnedmin oħra u bekk jitkattar ir-rat ta' ħajr għal glorja ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Min jiżra fid-dmuħ jaħsad bil-ferħ. Min jiżra fid-dmuħ jaħsad bil-ferħ. Meta l-mulej reġġa lura l-imjasra ta' Sion, konna qisna mitlufa f'ħolma. Imbagħad bid-daħk imtela fomna u blajjat ta' ferħ il-sienna. Min jiżra fid-dmuħ jaħsad bil-ferħ. Imbagħad bdew jgħidu fost il-ġnus, kbir fehmilu l-mulej magħhom, kbir fehmilu l-mulej magħna, u aħna bil-ferħ imtlejna. Min jiżra fid-dmuħ jaħsad bil-ferħ. Biddel mulej xortina bħal widien tan-negeb, dawk li jiżraw fid-dmuħ jaħsdu blana ta' ferħ. Min jiżra fid-dmuħ jaħsad bil-ferħ. Huma sejrin imorru jibku, iġorru ż-żerrija għażrieħ. Iżduma u ġejjin lura jiġu bana ta' ferħ, iġorru il-qatet fidejhom. Min jiżra fid-dmuħ jaħsad bil-ferħ. Jekk joġobkom u l-wiefa. Jien għażiltkom u ħtartkom biex tmorru tagħmlu l-frott, u l-frott tagħkom jibqa' jgħid il-mulej.
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien resqet lejh ommu li Zebedew flimkien ma' wlieda u nxteħtet qudiemu titolbu xi ħaġa. Xi trid staqsija u qaltlu ordna li dawn iż-żewġ uliedi joqogħdu wieħed fuq il-lemin tiegħek u l-ieħor fuq ix-xellug fis-saltna tiegħek. U Ġesu wieġeb, ma tafux x'intom titolbu. Għandkom ħila tixorbuh il-kalċi li se jkolli nixrob jien? Għandna qalulu. Il-kalċi tiegħi għalilhom tixorbuh iva, imma li wieħed joqgħod fuq il-lemin jew fuq ix-xellug tiegħi din mhijiex ħaġa li nagħtiha jien, imma hija għal dawk li għalihom hi mħejjija minn missieri. L-10 l-oħra meta semgħu dan inkurlaw għaż-żewġ taħwa. Imma Ġesu sejħilhom u qalilhom, tafu intom, fost il-pagani il-kapijiet qegħdin biex jikmandawhom, il-kbarat biex iħadmu fuqhom is-seta. Fostkom m'għandux ikun hekk, imma min irid ikun kbir fostkom għandu jkun għaddej tagħkom. Min irid ikun l-ewwel fostkom għandu jkun il-sir tagħkom. Hekk ukoll bin il-bniedem. Ma ġiex biex ikun moqdi, imma biex jaqdi u biex jagħti ħajtu fidwa għal kotra. Il-kelma tal-mulej. Nagħmlu ħsieb qasir fuq dan il-Vanġelu u l-festa li qegħdin niċċelebraw. Hekk San Ġagbu u wieħed mill-apostli ta' Ġesu. Ġifieri dan kien magħżul minn Ġesu u taħħajtu biex ixandar il-Vanġelu. Hekk San Ġagbu ma kienx kuntent li jxandar il-Vanġelu ma' niesu. Però baqa' sejjer u wasal sal-iktar post imbiet li kienu jafu bih dakinhar, sat-tarf nett ta' Spanja fejn illum hemm Kampostela. Il-mixja ta' Kampostela tispiċċa fuq il-qabar tiegħu. Fren nixtieq nirriflettu ftit anke fuq il-Vanġelu li dan kien dixxiplu ta' Ġesu u kien hemm ommu u marret qisha bħal tipprova taqbeż għalih. Hawnhekk meta wieħed jinduna fil-kuntest tiegħu din l-omm kienet qed taħseb li ħad tagħmlilhom pjaċir billi taqbeż għalihom. Għax kienet qed taħseb li Ġesu kien ħajsir is-sultan u bdiet timmaġina li wieħed ħajkun il-Prim Ministru u ieħor il-President. Però l-knowledge tagħha, l-għarfien tagħha kien limitat. U Ġesu jgħidilha l-ewwel ħaġa lesti li jxorbu l-kalċi li se nixrob jien u żgur huma ma fehmu xejn li kien qed jirreferi għal passjoni. U jmorru lil hemm. Ġesu jgħid li l-missjoni partikolari tagħhom ta' wlieda ma tiddependix laqqas minnu bħala li ben Alla aħseb wara minna, imma tiddependi biss mill-missier. U hawnhekk għandna wkoll il-vokazzjoni li wieħed jista' jifhem bħala ġenitur li fl-ulied mhux li jidrinna f'moħħna l-fliles ta' moħħna imma dejjem xi rrid Alla minnhom. U aħna kemm bħala ġenituri, kemm bħala knisja, kemm bħala soċjetà lil uliedna mhux nippruvaw nqegħduhom tajjeb bħalma provat tagħmel din il-mara bis-sinċerità u bil-intenzjoni kollha tajba tagħha, imma għandna nenuhom ifittxu r-rieda tal-missier. Li ma rieda tal-missier tinbet f'qalbhom u tkompli tissaħħaħ skont iċ-ċirkustanzi li jkunu jgħixu fiha. Fiskiet nitolbu fuq dan. Issa numu bil-wifqa biex irresqu it-talbiet tagħna.
Jew nitolbu għall-Knisja, għall-Papa, l-iżifijiet tas-saċerdoti, għall-katekisti, għal dawk kollha li għandhom responsabilità biex komplu jkunu dejjem fidili għas-sejħat ta' Alla. Nitolbu. Għalina l-koll biex fuq l-eżempju ta' San Ġagbu konna l-ħeġġa li nxandru l-Evanġelu u li nobdu dejjem għal dak li nebbaħna Alla. Nitolbu. Għal pellegrini kollha li jżuru dan is-santwarju, mo speċjali dawk li jkunu għaddejjin minn xi diffikultà. Nitolbu. U issa fiskiet jew resqu talbna il-missierna tas-sena. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Tolbut bi s-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Mulej għal-merti tal-passjoni li sofra ibnek biex isalvana, naddaf l-ispirtu tagħna minn kull teba u ilqa' s-sagrifiċċju għażiż li sejrin nofrulek fil-festa ta' San Ġagbu li sejrin l-ewwel wieħed fost l-apostli li xorob il-kalċi tal-martirju kif xorbu Ġesu Kristu Sidna li jgħix wisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l fuq. Nizzuħħar lill-mulej Alla tagħna. Sewa u xiraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukoll imkien irroddulek ħar bi Kristu Sidna. Għax intrid li l-Knisja tiegħek titwaqqaf fis-sod fuq is-sisien tal-Apostli biex tibqa' sinjal ta' qdusitek fid-dinja u tagħti l-bnedmin xhieda tal-ħajja tas-sema. Għalhekk maqtajja kollha tal-anġli qima kbira nfaħruk u ngħidu intennu bla qiegħda. Qaddis, Qaddis, Qaddis. Is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ogħla tas-smawiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-ogħla tas-smawiet. Qaddis tas-sew inti mulej inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn raħibati ħal ħobb sradd il-ħajl qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal
ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalġ reġrat il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu qal, ħudu u xorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalġ ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidu. Inħabru l-mew tijek mulej, inxandru bil-ferl għaw minn tijek, nistennew sama tiġi fil-glorja. Għalek aħna namlu dan, b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofru lek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġ tas-salvazzjoni. U rraddu lek ħajra xoġbok til-qana u qudiemek biex naqdu. U mitċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li jenna nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaq fl-imħabba, fl-imkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Marju u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fl-erwieħ tal-familja Kuxkiri. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbu, għatrina u koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, żewġa Ġuzeppi l-Apostli u l-Qaddisin kollha, li jgħix fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom, infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missie li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kol ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxa lil Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missirna, inti f'ismewek, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikoll li tritint kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna, bħalma naħfru il-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrij, iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna jitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħek, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jintrid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Alla ta' dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħenna lina. Alla li tneħħi d-nubiet ta' dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet ta' dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu.
Nitolbu. Irċevejna mulej id-doni qaddisa tiegħek. Kolna ferħana fil-festa tal-Apostlu San Ġagbu. Għamel li bit-talb tiegħu jidħol dejjem għalina qudiemek. Bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. Wiberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.